L-awtorità tal-ippjanar irrifjutat b'mod unanimu l-applikazzjoni għal ħanut ta' souvenirs fil-bajja ta' Hondo ir-Rummin. Applikazzjoni li kienet qed tokor lajn ta' ħafna li jemnu li kieku approvata din kienet tiftaħ il-bieb għal żviluppi oħra f'bajja li ilha medda minn applikazzjoni wara l-oħra. Paul Buttigieg, kunsillier fil-qala u attivist favur il-ħarsien ta' Hondo, spjega li għalhekk id-deċiżjoni tal-awtorità waslet għal nifs qawwi ieħor. Ninsab kontenta il-poplu Maltu għawċi kollu, għalmenu parti mill-area ta' Hondo ir-Rummin issa ġiet salvata. L-affari kienet li applikaw għal souvenir shop u din ħadd ma kien qed jammina, inkluż il-Kunsill Lokali tal-Qala. Dan li tapplika għal souvenir shop meta hemmhekk m'hemmx bżonnu u hemm postijiet oħra fejn jista' jsir fejn aktar turisti jiffrekwentaw għal souvenir shop. L-applikazzjoni kienet titlob li l-ħanut isir minflok kamra agrikola li hemm fil-post u mad-dawra kien se jsir pavimentar tal-injam. L-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi kienet fost dawk li opponew l-applikazzjoni minħabba is-sensittività taż-żona.